Spar fuq dwar l-infirxet ħimda fuq is-solarità dil-belt battala fi tal-ġir mit-twieqi xel is-swaba bojot fuq il-bala ta' siqi fil-bot il-lajma ta' tok ta' qampina fuq il-ponta ta' mnieri tieqaf dubbina ġbart il-fidda tal-bqija li waqgħu mill-but il-bira fl-għaxija fuq skrin mutu taħt gwarniċ tal-praċett u ieħor tal-griżma il-wiċċ abjad u s-swed tat-turi minsija passi mis-saqaf il-krib tabib iċ-ċirkulazzjoni tal-ilma fil-pajpijiet ir-rieħa ta' bżiq niexef fuq il-vesta mejta l-ħasla wasal it-berik ta' jum ġdid minkejja il-kbiebel fuq ix-xfar ta' jnejk għadhom imwaħla il-fuċi ta' qarrej tal-aħbarijiet tensjoni fil-vant nofsani qed tiżdied ta' wiċċ li issa xrif ta' zaq minn fuqha xar mill-ġnub qiegħed jihfif il-battuti ta' sigla sportiva fakkritni insejt l-aħħar darba li poġġejt nara partita.